Natukom il-wara nofsinhar it-tajjeb. Din hija xandira diretta mir-rotunda arċipretali ta' San Ġwan Battista fix-Xewkija Għawdex. Illum solennità ta' Kristu Sultan tal-ħolqien kollu. Il-Knisja Kattolika Universali tiċċelebra lil Mulej Ġesu is-Sultan illi s-saltna tiegħu hija saltna ta' mħabba u paċi. Il-jum ta' Kristu Re huwa wkoll l-aħħar ħadd tas-sena liturġika, sena illi qed toqrob l-intmiema bl-aħħar jiem tagħha matul din il-ġimgħa biex nhar is-Sibt filgħaxija jibda żmien tal-Avvent u tiftaħ sena liturġika ġdida. Il-Knisja f'Għawdex qiegħda wkoll tkompli b'fażi oħra tal-pjan pastorali tagħha illi huwa mnebbaħ mill-kelmiet tad-dixxipli ta' Emmaus lil Ġesu ibqa' magħna Mulej. Il-fażi partikolari li ninsabu fija bħalissa tiffoka fuq ir-rikonċiljazzjoni ma' Alla, ma' nfusna, mal-oħrajn u mal-ħolqien. Din is-sena d-Djoċesi ta' Għawdex qiegħda tiffoka b'mod partikolari fil-fatt fuq is-sagrament tal-qrar u t-talb. Għalhekk anki ċ-ċelebrazzjoni tal-lejla, il-ċelebrazzjoni djoċesana tal-festa ta' Kristu Re sejra iddur madwar din it-tema. Tas-solennità ta' Kristu Sultan tal-ħolqien kollu biex inġeddu il-fedeltà tagħna lejh. Din is-sena bħala djoċesi qed nirriflettu u ngħixu l-ħtieġa tar-rikonċiljazzjoni ma' Alla, ma' nfusna, ma' ħutna u mal-ħolqien ta' madwarna. Dan il-ħsieb f'moħħna inqumu bil-wieqfa u nkantaw flimkien mal-kor. Il-kor taż-żgħażagħ, il-kor djoċesan ta' Djoċesi ta' Għawdex taħt id-direzzjoni ta' Dorien Portelli u bl-għajnuna wkoll tal-kor tal-parroċċa tax-Xewkija Uljiet il-Battista sejjer janima ċ-ċelebrazzjoni tal-lejla illi hija mexxija mill-isqof ta' Għawdex Anton Tewma. L-ewwel innu kun int id-dawl. Say
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Ġesu Kristu il-ġust jidħol għalina u jħabbibna mill-ġdid mal-Missier. Ejjew f'din is-sena fejn bħala djoċesi qed nirriflettu fuq il-ħtieġa tat-talb u tar-rikonċiljazzjoni ma' Alla, ma' nfusna, ma' ta' madwarna u mal-ħolqien. Niftħu qalbna u moħħna għax-xewqat tiegħu. Noqogħdu bil-qiegħda. Is-Salm 50 ifakkarna kif il-poplu ta' Alla kien konvint li l-kawża tal-eżilju kienet frott il-ħtija ta' dnubietu. Ejjew illum bħala Knisja waqt li narfu il-miżerja tagħna nitolbu l-maħfra u r-rikonċiljazzjoni ma' Alla missierna. Għalhekk ngħidu flimkien ikollok ħnina minni u Alla fit-tjubitek fil-kobor tal-ħnina tiegħek ħassar ħtijieti. Ikollok ħnina minni u Alla fit-tjubitek fil-kobor tal-ħnina tiegħek ħassar ħtijieti. Aħsilni kollni mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi. Ngħidu flimkien ikollok ħnina minni u Alla fit-tjubitek fil-kobor tal-ħnina tiegħek ħassar ħtijieti. Għax jien narafhom ħtijieti, id-dnub tiegħi dejjem qudiemi. Kont rik biss jiena dnibt u dak li hu ħażin f'għajnejk għamilt. Ngħidu flimkien ikollok ħnina minni u Alla fit-tjubitek fil-kobor tal-ħnina tiegħek ħassar ħtijieti. Hekk jien nara fis-sewwa tal-kelma tiegħek u bla teba jidher il-ħaq tiegħek. Ara, jiena ssawwart fil-ħtija u fid-dnub nislitni ommi. Ngħidu flimkien ikollok ħnina minni u Alla fit-tjubitek fil-kobor tal-ħnina tiegħek ħassar ħtijieti. Int li tħobb il-qalb sinċira, għallimni l-erf fil-fond ta' qalbi. Roxni bl-ilma u nissaffa, aħsilni u aktar mis-silġ nibjat. Ngħidu flimkien ikollok ħnina minni u Alla fit-tjubitek fil-kobor tal-ħnina tiegħek ħassar ħtijieti. Għamel li nisma' l-ferħ u lena biex għadmi li int sħaqt jitenna. Dawwar wiċċek minn ħtijieti, ħassar ħżunieti kollha. Ngħidu flimkien ikollok ħnina minni u Alla fit-tjubitek fil-kobor tal-ħnina tiegħek ħassar ħtijieti. Oħloq fija qalb safja u Alla u spirtu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn quddiemek, tneħħix minni l-ispirtu qaddis tiegħek. Ngħidu flimkien ikollok ħnina minni u Alla fit-tjubitek fil-kobor tal-ħnina tiegħek ħassar ħtijieti. Rod li lena tas-salvazzjoni tiegħek u bi spirtu qalbini wettaqni. Lil-midinbin nallem triqatek u l-ħatjin lejk jerġgħu lura. Ngħidu flimkien ikollok ħnina minni u Alla fit-tjubitek fil-kobor tal-ħnina tiegħek ħassar ħtijieti. Eħlisni mill-pjena tal-mewt u Alla tas-salvazzjoni tiegħi. U l-sini jfaħħar il-ġustizzja tiegħek. Iftaħ li xoftejja Sidi u fommi xandar it-tifħir tiegħek. Ikollok ħnina minni u Alla fit-tjubitek fil-kobor tal-ħnina tiegħek ħassar ħtijieti. Għax lilek ma joġbokx is-sagrifiċċju. Nofrilek vittmi maħruqa u ma tilqahomx. Is-sagrifiċċju tiegħi u Alla u l-qalb niedma. Qalb maqsuma u sobiena ma twarrabiex u Alla. Ikollok ħnina minni u Alla fit-tjubitek fil-kobor tal-ħnina tiegħek ħassar ħtijieti. Għamel il-ġid lil Sion fit-tjubitek. Erġa' ibni il-ħitan ta' Ġerusalem. Imbagħad tilqa' bil-qalb vittmi xierqa.
sagrifiċċji ta' vittmi maħruqa u mitmuma, imbagħad joffrulek oġġiela fuq l-artal tiegħek. Ikollok ħnina minni Alla fit-tjubitek, fil-kobor tal-ħnina tiegħek ħassar ħtijieti. Inqumu bil-wiefa. Nitolbu. Mulej Alla taħnina u tjubija bla tarf. Biex tħassar id-dnub tal-bniedem, intrid li jibnek li ma kellu l-ebda dnub isir dnub għalina. Ħares bimħabba lejn qlubna miġruħa u mċekna. U fġieħ il-passjoni ta' ibnek ħabbibna u rrikonċiljana mill-ġdid miegħek. Int li int l-istess imħabba u maħfra bi Kristu Sidna. Amen. Wara kull talba ta' kull salm ser titpoġġa f'jamma quddiem ix-xbija ta' Kristu msallab b'sinjal ta' talba għal maħfra u rikonċiljazzjoni. Dawn il-fjammi sejrin jiġu imqiegħda minn 4 komunitajiet barranin li jinsabu jgħixu fostna fid-Djoċesi ta' Għawdex. Ejjew nagħmlu tagħna is-Salm 131 u nitolbu lil Mulej sabiex ikompli jgħinna nitħarġu fil-virtu tal-umiltà. U hekk naslu biex naħfru u nirrikonċiljaw ruħna ma' nfusna billi naċċettaw lilna nfusna kif aħna bil-limiti u l-kwalitajiet sbieħ li għandna. Ngħidu flimkien Mulej inti tgħader u kollok tjieba u ħniena. Mulej inti tgħader u kollok tjieba u ħniena. Mulej ma tkabritx qalbi, anqas ma ntrefu għajnejja. Jien ma ġrejtx wara ħwejjeġ kbar, jew wara ħwejjeġ ogħla minni. Mulej inti tgħader u kollok tjieba u ħniena. Imma żammejt ruħi fis-skiet u l-mistrieħ bħal tarbija f'ħoġor omma, bħal tarbija miftuma, hekk ruħi ġewwa fija. Mulej inti tgħader u kollok tjieba u ħniena. Ittama Iżrael fil-mulej minn issa u għal dejjem. Mulej inti tgħader u kollok tjieba u ħniena. Inqumu bil-wiefa. Nitolbu. Mulej Alla, int li jibnek minn fuq is-salib kien tassew mudell u eżempju tal-umiltà. Ejna sabiex f'ħajjitna naslu li nkunu kapaċi naħfru lilna nfusna
u naċċettaw lilna nfusna kif aħna u mhux kif nixtiequ nkunu. Għatina l-grazzja u l-kuraġġ u r-rassenjazzjoni li naċċettaw l-istorja ta' ħajjitna. Dan nitolbuk bi Kristu Sidna. Amen. Noqogħdu bil-wiefa. Bil-wiefa. Il-fraternità mhix kisba, imma rigal li jinżel bħal żejt tal-konsagrazzjoni saċerdotali fuq il-libsa ta' Aaron, bħal nida ta' Hermon fuq l-oljiet il-bott ta' Ġerusalem. Din il-ħolma għandha tkun ta' kull nisrani, jiġifieri dik li ngħixu bħal aħwa irrikonċiljati. In-nisrani huwa msejjaħ li jgħix f'komunjoni u f'komunità. B'dan il-ħsieb f'moħħna inwieġbu flimkien għas-Salm 133 u nkantaw mal-kor. Flimkien
nitolbu. Mulej Ġesu, inti tilna fejn 2 jew 3 jkunu miġbura f'ismi hemm jien f'nofshom. Għatina l-grazzja li kull fejn nkunu bnedmin li nġibu l-għaqda u r-rikonċiljazzjoni. Dan nitolbuk bi Kristu Sidna. Amen. Qegħdin naraw fit-tmiem kull parti minn din iċ-ċelebrazzjoni fejn ir-riflessjonijiet li qed isiru permezz tas-salmi huma dwar ir-rikonċiljazzjoni tagħna mal-Alla, ma' nafusna, mal-oħrajn u mal-ħolqien, membri ta' komunitajiet differenti fid-djoċesi tagħna, komunitajiet anki illi ma jħadnux bil-fors l-istess fidi kattolika, itellgħu quddiem ix-xbija ta' Ġesu kurċifis fjamma li tissimbolizza ix-xewqa tagħna għal rikonċiljazzjoni vera. Il-kor djoċesan ikanta l-innu sabiħ ta' John Rutter, Look at the World. Noqogħdu bil-qiegħda. Ejjew nagħmlu tagħna
il-kantiku tal-profeta Daniel fejn it-tliet żgħażagħ mitfuqa fil-forn tan-nar għanew lill-Alla bħala l-ħallieq ta' kollox. Din għandha tkun it-talba tagħna biex aħna wkoll inkunu ħarriesa tal-ħolqien li hawn madwarna. Dan il-kantiku ser nitolbuh hekk. Nofs il-Knisja jgħid strofa fil-waqt li n-nofs l-ieħor iwieġeb billi jgħid l-istrofa l-oħra. Jibdew għalhekk in-naħħa tiegħi. Birku emejjel kollha tal-mulej il-mulej, faħruh u għalluh għal dejjem. Birku smewiet il-mulej. Birku il-miet kollha ta' fuq is-sema il-mulej, birku setat kollha il-mulej. Birku xemx qamar il-mulej, birku wieħed tas-sema il-mulej. Birku xita u nida kollha il-mulej, birku irjoħ kollha il-mulej. Birku nida u borra il-mulej, birku sil ċbar il-mulej, birku ċħata u sil il-mulej, birku l-ħili u ċħanet il-mulej. Birku dawl u dlam il-mulej, birku bera u sħab il-mulej, ħad birek l-art il-mulej, ħad faħru u tollieħ għal dejjem. Birku montanji u għolijiet il-mulej, birku kull ma jinbet f'art il-mulej, birku wejju il-mulej, birku ibtraw xmajjar il-mulej. Birku ħut kbir u kull ma jżeġ fl-ilma il-mulej, birku tjur kollha tal-ajru il-mulej, birku bejjem u brieħel kollha il-mulej, birku uliet il-bnedmin il-mulej. Birek Izrael il-mulej, faħru ħollu għal-dejjem, birku assisin tal-mulej il-mulej, birku għal-dejjat il-mulej il-mulej. Birku spirti u rwieħ tal-ġusti il-mulej, birku qaddisin u intom ta' qalpumli il-mulej, birku Ħananija, Azarija u Misael il-mulej. Birku l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu, infaħru. Issa kollu tas-sem. Inqumu bil-wieqa. Nitolbu. U Alla intant tħobbna li ħlaqtilna dinja tas-sew sabiħa. Għatina l-grazzja li napprezzaw u nozzu il-ħolqien li tajtna. Ejna biex inħarsu u nieħdu ħsieb l-ambjent ta' madwarna. Bi Kristu Sidna. Amen. Se titpoġġa kif ġara fit-tliet każi ta' qabel ukoll fjamma quddiem ix-xbija ta' Ġesu kurċifiss. Kull wieħed minn dawn l-erba' rappreżentanti tal-komunitajiet anki barranin u tal-lingwi oħra li għandna fostna qed jiġi akkumpanjat minn Dunnowil Saliba li fil-kurja ta' Għawdex fil-Knisja tagħna huwa responsabbli propju għar-relazzjonijiet għall-ħidma flimkien ma' ħwodna ta' komunitajiet oħra preżenti f'Għawdex. U issa ix-xandir tal-Vanġelu. Li se jitħabbrilna ifakkarna kif għadna ngħixu s-sejħa tagħna ta' insara. Għalhekk b'dan il-ħsieb f'moħħna inkantaw flimkien l-Alleluja. Alleluia, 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 alleluia.
Id-djaknu Franklin Mikallef jieħu l-ktieb tal-Vanġelu minn fuq l-altar u jersaq fuq l-ambone hawnhekk fir-rotunda tax-xewkija sabiex ixandar is-silta tal-Vanġelu li sejrin nisimgħu hija s-silta illi l-liturġija tippreżenta proprju f'din is-solennità ta' Kristu Sultan tal-ħolqien kollu. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju Mqaddes skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Meta jiġi bin il-bniedem fil-glorja tiegħu u bl-anġli kollha miegħu, imbagħad joqgħod fuq it-tron glorjuż tiegħu. U qudiemu jinġabru l-ġnus kollha, u hu jifridhom minn xulxin, bħalma ir-raj jifred in-naċ mill-mos. In-naċ iqiegħdhom fuq il-lemin tiegħu u l-mos fuq ix-xelluk. Imbagħad is-sultan jgħid lil dawk ta' fuq il-lemin tiegħu: Ejjew imberkin minn missieri, ħudu bwirt tagħkom is-saltna li tħejjiet għalikom sa mill-ħolqien tad-dinja. Għax jien kont bil-ġuħ u tmajtuni, kont bil-għaġġ u sqejtuni, kont barrani u lqajtuni, kont qiegħri u libbistuni, kont marit u ġejtu tarawni, kont fil-ħabs u ġejtu iżżuruni. Imbagħad iweġbuh il-ġusti: Mulej, meta rajnik bil-ġuħ u tmajnik jew bil-għaġġ u sqejnik? Meta rajnik barrani u lqajnik jew qiegħri u libbisnik? Meta rajnik marit jew fil-ħabs u ġejna nżuruk? U s-sultan iweġibhom u jgħid: Tassew ngħidilkom, kull ma għamiltu ma' wieħed mill-iżgħar fost dawn ħuti, għamiltuh miegħi. Imbagħad jgħid ukoll lil dawk ta' fuq ix-xelluk: Morru minn qudiemi misħutin fin-nar ta' dejjem li tħejja għax-xitan u għall-anġli tiegħu. Għax jien kont bil-ġuħ u ma tmajtunix, kont bil-għaġġ u ma sqejtunix, kont barrani u ma lqajtunix, kont qiegħri u ma libbistunix, kont marit u fil-ħabs u ma ġejtux iżżuruni. Imbagħad huma wkoll iweġbuh: Mulej, meta rajnik bil-ġuħ jew bil-għaġġ jew barrani jew qiegħri jew marit jew fil-ħabs u aħna ma waqafniex miegħek? Iweġibhom imbagħad u jgħidilhom: Tassew ngħidilkom, dak li m'għamiltux ma' wieħed minn dawk iż-żgħar, anqas miegħi ma għamiltuh. U dawn imorru fid-tbatija ta' dejjem u l-ġusti fil-ħajja ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Smajna tixxandar dik is-silta mill-Vanġelu skont San Mattew, il-Vanġelu li jakkumpanjana fil-ħdud ta' din is-sena liturġika sena A, kapitlu 25, versi 31 sa 46. U issa f'din iċ-ċelebrazzjoni d-10 ta' Kristu Re nisimgħu l-kelma tar-Raj Spiritwali tagħna l-Isqof Tawdex Anton Tewma. Araw is-sultan tagħkom. Tiftakru min kien qara din l-espressjoni? Araw is-sultan tagħkom. Dan hu r-re tagħkom. Kien qala Pilatu meta ħareġ lil Ġesu fil-pretorju faċċata tan-nies u dawn bdew jgħidu salbu, salbu. Araw is-sultan tagħna. Ġesu is-sultan tagħna li qiegħed fuq it-tron tiegħu. Il-Vanġelu għadna kif smajna li Ġesu ġie fil-glorja tal-anġli fuq it-tron tiegħu. It-tron ta' Ġesu mhux dak is-siġġu sabiħ.
imma huwa s-salib. Għalfejn? Mhux biex aħna nħossuna ħatja, le. Imma biex kull wieħed u kull waħda minna meta jħares lejn Ġesu jara, iħoss, jagħmel esperjenza tal-imħabba kbira ta' Alla għalina, għalik singolarment, individwalment. Meta nħarsu lejn Ġesu kurċifiss, lejn Ġesu msallab, naraw l-imħabba kollha ta' Alla għalina. Kien hemm pittur fil-Medjuevu li għamel pittura kbira tal-ġenna, pittura kbira. Imbagħad f'kantuniera żgħira ta' din il-pittura poġġa kurċifiss u monaku eremita ċisterċens arkubteħ qudiem il-kurċifiss. Biex jgħidilna li l-ġenna kollha aħna nistgħu nikkontemplawha, nistgħu nirriflettu fuqha, nistgħu nħossuha meta nħarsu lejn Ġesu msallab. X'naraw f'Ġesu msallab? Ġesu msallab naraw id-doni kollha ta' Alla lina, id-don tal-ħolqien. Alla li jaħlaq lili, li joħloq lilek, lil kull wieħed u kull waħda minna, id-don tal-ħajja, id-don tal-eżistenza. Alla li jagħtina lil dawk ta' madwarna, l-familja tagħna. Alla li jagħtina l-ħbieb tagħna. Alla li jagħtina in-natura, il-ħolqien ta' madwarna. It-tlet salmi li għadna kif tlabna fl-imkien. Wieħed li jfakkarna li aħna wlied u li Allu missier li jaħfrilna, ieħor li jfakkarna li aħna għandna bżonn naħfru lilna nfusna tassew, naċċettaw lilna nfusna kif aħna, għax Ġesu msallab u prova, ċertifikat, irċevuta tal-fatt li jien aħna mill-qowejn minnu, aċċettati minnu. L-imħabba lejn l-oħrajn, l-aħwa tagħna, ir-rikonċiljazzjoni ma' dawk ta' madwarna u fl-aħħar ir-rikonċiljazzjoni mal-ħolqien, mal-ambjent ta' madwarna. Dawn kollha nistgħu narawhom f'Ġesu imsallab. Ġesu imsallab u prova ta' dan kollu. U l-qofol ta' din l-imħabba talla murija lilna stess, lil kull wieħed u lil kull waħda minna, fina nfusna, fl-oħrajn u fl-ambjent ta' madwar. Illum tismaħħa sekwit jgħidulek tlifna s-sens ta' dnub. X'taħsbu? Tlifna s-sens ta' dnub jew tlifna xi ħaġa oħra? Jien naħseb li tlifna xi ħaġa oħra, mhux is-sens ta' dnub. Jiena naħseb li tlifna s-sens ta' Alla. Ħanġibilkom eżempju biex niftehmu. Mela, jekk inti għandek ommok qiegħda f'home u ma' żmien ma tibqax tmur taraha. Inti xi tkun tlift? Is-sens ta' dmir? Kellek tagħmel xi ħaġa u ma għamiltiex? Jew tlift is-sens ta' ommok, il-persuna ta' ommok, l-eżistenza ta' ommok. Għalik kważi ommok mietet diġà. Jiena naħseb li iktar dejn tat-tieni milli tal-ewwel. U ħana x'inhu jiġrilna? Qiegħed jiġrilna illi qegħdin naħsbu li kollox jiddependi minna. Jekk jien għandi inkwiet miegħi nnifsi, għandi problemi miegħi nnifsi, minix norqod bil-lejl, għandi ħafna ħsibijiet, ossessjonijiet, imbagħad bi-stress jew b'depression. Alla m'għandux x'jaqsam inwarbu fil-ġenb, immur għand tabib, jew immur għand psikologu, jew psikjatra. Nirranġa waħdi, nirranġa kif jidher li jien.
Jekk jien għandi problema ta' relazzjoni, jekk jaqbilli nirranġa mal-persuna jew mal-persuni. Jekk inħoss li ma jaqbillix, nibqa' kif jien. Mhux hekk ngħidu ħadd ma miet għal ħadd. Jaħseb li se niġi bżonnu, taħseb li se niġi bżonna, u nirranġaw weħidna bejnietna. Għaliex? Alla ma jeżistix. Tlifna is-sens ta' Alla. Tlifna l-preżenza tiegħu fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Jekk jien hemm biċ-ċart illi nista' nisfrutta, illi nista' naqla l-fus minna, mhux se noqgħod nara jekk se nikkorrompi jew le. Mhux se nara jekk se nagħmel xi ħaġa ħażina li tista' tweġġa' lil ħaddieħor lill-oħrajn jew le. Imma jekk jaqbilli, jekk jien nista' ndaħħal xi ħaġa fil-bowt, nipprova nirranġa. U jekk ma nirranġax bis-sewwa, nirranġa bid-newwa. Alla fejnu il-barra wkoll mir-relazzjoni tagħna mal-ambjent ta' madwarna. Mela, aktar milli tlifna s-sens ta' dnub, tlifna is-sens ta' Alla. Imma meta ngħidu lil Alla kważi qegħdin inwarbuh fil-ġenb. Ikun jaqblilna jew ma jaqblilniex. Qegħdin aħjar aħna mingħajr Alla jew nkunu aħjar bih. Jekk nitkellem mod ġenerali mhux jekk nitkellem għalikom, għalina li qegħdin hawn, li xi ftit jew wisq dan is-sens ta' Alla huwa preżenti huwa hemm. Ikun jaqbel li l-Alla ndaħlu f'ħajjitna jew ngħixu aħjar mingħajru. Ikun jaqbel li l-tfal tagħna nagħlmuhom il-katekiżmu, nisħqu biex imorru jitalmu l-valuri tal-ħajja, il-valur tar-rispett lejn dak li ħalaqhom, il-valur tal-imħabba, il-valur tal-maħfra, il-valur tal-ħniena, jew inkella mhux importanti. Importanti li t-tifla tiegħi jew li t-tifel tiegħi ikunu soċjalment aċċettati, ikunu soċjalment laħqu, ikunu fil-ħajja inklużi fis-soċjetà, dak importanti. Importanti mela le. Imma mbagħad m'hemmx bżonn, m'għandniex bżonn li jkunu jafu lil Alla, li jkunu jafu it-tagħlim tiegħu, li jkollhom relazzjoni miegħu, li jmorru l-Ewkaristija tal-ħadd. Mela aktar milli tlifna s-sens ta' dnub lil Alla qegħdin inwarbu ħal-ġenb. Imma kemm hi xi ħaġa sabiħa. Tgħidu li sabiħa dejn ijwa sabiħa. Bħal dik l-omm u dak il-missier li inta tihom bis-sieq jew ma tagħtix kasom, imma jibqgħu kontinwament jipprovdulek. Jibqgħu kontinwament jieħdu ħsiebek. Jibqgħu kontinwament attenti għalik u jagħtuk id-doni, ir-rigali li inti għandek bżonn fil-ħajja. Dan huwa Alla tagħna. Din hi l-imħabba vera. Dan hu r-re tagħna, s-sultan tagħna. Imħabba b'xejn, imħabba gratuita. U allura verament inħossu l-bżonn. Inħossu l-bżonn li Alla jerġa' jidħol fil-ħajja tagħna. U jalla l-lejla din il-laqgħa tagħna tkun talba għal dan id-don, għal dan ir-rigal. Għax ma tiġix biss bis-saħħa tagħna u bil-ħila tagħna. U rigal tiegħu li aħna nħossu l-bżonn tal-preżenza tiegħu f'ħajjitna. Li aħna nħossuh nagħmlu esperjenza tiegħu fl-esperjenzi tal-ħajja tagħna ta' kuljum. Ejjew nitolbulu dan id-don il-lejla. U kollox jiġi f'postu. Kollox jiġi f'postu. Poġġi lill-Alla fuq net ta' ħajtek u l-affarijiet l-oħra kollha kemm huma isibu postu. Weħidhom. Poġġi lill-Alla fuq net fil-valuri ta' ħajtek u l-affarijiet l-oħra. Il-familja, il-flus, il-karriera, l-istudju.
kollox jiġi f'postu. Neħħi lill-Alla mill-valuri ta' ħajtek u tibqa' ħajtek kollha tfittex il-kwiet, tfittex il-paċi, tfittex l-ssib ordni. U għalhekk għażilna s-sena bħala waħda mill-għajnuniet li jista' jkollna b'mod speċjali matul iż-żmien tal-Avvent li se nibdew nhar il-Ħadd li ġej, ser nerġgħu jew ser inkomplu niskopru l-esperjenza tat-talb. Jekk tiftakru s-sena l-oħra kien tqassam lilna l-Vanġelu ta' San Mattew. Is-sena f'kull dar, f'kull familja, matul l-Avvent ser jitqassam ktejjeb żgħir, sempliċi. Illi forsi aħna li qegħdin hawn nafu bih jew nafu t-talb li hemm fih. Ejjew nitolbu. Konna ilu natuh lit-tfal biex jitalmu t-talb sempliċi tal-missierna, tas-sliema, ir-rat tas-salib, is-salve Reġina, it-talb ieħor kollu Rużarju, partit mill-Qudiesa, l-att tal-indiema. Biex daw jitalmuh fil-ħajja tagħhom ta' nsara biex ikollhom mezzi, strumenti kif ikunu jistgħu jidħlu f'relazzjoni ma' Alla. Biex dan is-sens ta' Alla, din il-preżenza ta' Alla ma tintilifx. U allura nħeġġiġkom, intom li qegħdin hawn. Diġà qegħdin ħafna aħna hawn. Ma ninsewx li Ġesu beda l-Knisja bit-12. Bit-12. Aħna qegħdin ħafna iktar minn 12. Kieku kull wieħed u kull waħda minna jkollna nħaddmu nużaw u ngħidu kelma fuq dan l-ktejjeb żgħir li se jitqassam lil kull dar, lil kull dar. Biex inkomplu napprofondixxu jew nerġgħu niskopru mill-ġdejd it-talb, it-talba ta' filgħodu, it-talba ta' filgħaxija, it-talb ta' qabel l-ikel u ta' wara l-ikel. Talbit sempliċi illi saftit ilu kienu jaħġnu il-ħajja ta' kull Malti u ta' kull Awċi. Imma f'din l-għaġna għax kien hemm it-talb, kien hemm preżenti Alla. U hemmhekk imbagħad aktar ma nkunu f'relazzjoni intima miegħu, aktar jibda jagħmel sens is-sagrament tal-qrar. Inti jekk jonqosok xi ħadd li ma tafux, li m'għandekx relazzjoni miegħu, se jimpurtak, se tinkwieta, se jimpurtak jekk ma jgħidlekx sorry, jekk inti tweġġa' lil xi ħadd li ma tafux, se toqgħod tinkwieta biex tgħidlu sorry li huwa l-bogħod minnek. Imma jekk inti tweġġa' l xi ħadd li huwa qrib tiegħek, jekk inti tweġġa' lil xi ħadd li taf li jħobbok, jekk inti tweġġa' lil xi ħadd li għandek relazzjoni li hija importanti għalik, relazzjoni miegħu, allura mbagħad tfittex is-sagrament tal-qrar. Tfittex li tqer. Għandna bżonn nitkellmu ma' xulxejn. Kemm drabi mmorru fejn counselors jew professjonisti oħra biex naqsmu d-dwejjaq tagħna u nagħmlu sew. Imma d-dwejjaq tagħna ma jiddependix biss mill-problemi u mill-istress tal-ħajja u full stop. Imma jiddependi wkoll għax Alla m'għadux preżenti f'nofsna. Jiddependi wkoll għax Alla m'għadux preżenti f'nofsna. Kemm tagħmel differenza l-ħajja meta aħna jkollna fiduċja f'Alla. Kemm tagħmel differenza l-ħajja meta inti wara li tkun żbaljajt ridt jew ma rridx, forsi ma rridx, imma tagħmel esperjenza ta' xi ħadd li lilek ħafirlek tassew. Tħossok maħfur, tħossok maħbub. Kemm tagħmel differenza l-ħajja meta jint ħowk li weġġek jew int li weġġajt lil ħowk ma tirranġax bismiegħu imma tirranġa wkoll mal-missier għax kull darba li jint tweġġa lil ħowk
jieħu għalih il-missier. U kull darba li hu iweġġek, iweġġa l-missier. Kemm tkun ħaġa sabiħa li kull darba li aħna ma nirrispettawx l-ambjent ta' madwarna li huwa don rigal ħolqien ta' Alla. Aħna mhux biss nippruvaw nirreparaw b'liġijiet, b'volontarjat, b'regoli, b'edukazzjoni li nagħmlu fl-iskola. Imma li niftakru illi sejt il-ħolqien, il-missier, dak li tana kollox, jixtieq li l-ħolqien ikun sabiħ, jixtieq li dak ir-rigal li tagħna u li jibqa' jagħtina kull ħin u kull mument jibqa' sabiħ għal ta' warajna. Il-mulej jagħtina matul dan l-avvent li nidħlu f'relazzjoni intima miegħu u jagħtina wkoll li niskopru, nerġgħu niskopru is-sagrament sabiħ u għażejs tal-qrar, is-sagrament li fih il-mulej jgħidlek ibni, qum, tibqax mejjed, qum, jien naħfirlek, inti importanti għalija, jien inħobbok, anki jekk naf li ser terġa' taqa', jien inħobbok għax inti ibni. Ir-riflessjoni ta' l-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma f'din iċ-ċelebrazzjoni djoċesana ta' Kristu Sultan tal-ħolqien kollu li qed inxandrulkom minn rotunda arċipretali ta' San Ġwan Battista fix-Xewkija Għawdex. It-tema ta' din iċ-ċelebrazzjoni infakkar hija rikonċiljazzjoni ma' Alla, ma' nfusna, mal-oħrajn u mal-ħolqien. U fil-fatt l-Isqof fakkar li il-pjan pastorali djoċesan din is-sena qiegħed jiffoka ħafna fuq għarfien ġdid jew imġeddet tas-sagrament tar-rikonċiljazzjoni wieħed mid-doni kbar li tagħna l-Mulej Ġesu meta waqqaf dan is-sagrament sabiħ tal-qrar illi aħna nistgħu nersqu u nixorbu mill-ħniena tal-mulej. Fakkar ukoll fl-importanza tat-talb illi din is-sena wkoll id-Djoċesi ta' Għawdex qiegħda tħeġġeġ il-familji insara sabiex ipoġġuh fiċ-ċentru tal-ħajja misranija. Issa, wara li smajna l-messaġġ tar-raj spiritwali tagħna, inqumu bil-wieqfa u fil-waqt li nkantaw flimkien mal-kor nilqgħu fostna lil Ġesu Ewkaristija. Natura
Waqt li l-kor dioċesan ikanta innu Ewkaristiku, id-diaknu Matthew Borch jieħu l-ostensorju bil-preżenza ħajja ta' Ġesu fl-Ewkaristija minn fuq l-altar tas Santissimu Sagrament għal fuq l-altar prinċipali għal qima tagħna l-koll. Aħna li ninsabu fid-djarna u dawk li jinsabu hawnhekk fir-rotunda nagħtu qima lil dak li huwa is-Sultan tal-ħolqien kollu kif tikkontemplah u tqimu il-Knisja illum f'din is-sollennità li tagħlaq is-sena liturġika. Momenti ta' adorazzjoni quddiem Ġesu Ewkaristija, l-isqof għal-kubteħ quddiem l-altar quddiem il-preżenza ta' Ġesu, hekk kif issa xi wħud minn ħudna jersqu biex jagħmlu wkoll f'isem il-komunità kollha talbiet ta' maħfra, hekk kif qed nikkonċentraw din is-sena qegħdin anki naħsbu dwar l-importanza tar-rikonċiljazzjoni. Rikonċiljazzjoni ma' dak illi tassew tagħna kollox u li aħna tandrabi nonqsuh bin-nuqqasijiet ċkejkna tagħna li forsi jidhru trivjali imma fil-verità kull nuqqas ċkejken kemm hu ċkejken joffendi l-imħabba kbira ta' Alla għalina l-bnedmin. U għalhekk ejjew aħna nimpenjaw ruħna llum quddiem Ġesu is-Sultan tal-qlub tagħna sabiex il-qalb tagħna tkun tixbaħ aktar lil tiegħu anki f'din l-imħabba illi tkun kapaċi tirrikonċilja il-laħwa ma' xulxejn fi żmien meta d-dinja hija mifnija b'tant konflitti. Nisimgħu it-talbiet li ħajsiru u ningħaqdu magħhom. Wara li smajna l-kelma tiegħu waqt li nsamru għajnejna fuq Ġesu fl-Ewkaristija nresqu qudiemu t-talb tagħna. Nitolbuk maħfra mulej Ġesu, ta' kemm il-darba bdilnik ma' persuni, stili ta' ħajja, oġġetti, fama, karriera, suċċessi, flus u xogħol. Nitolbuk maħfra mulej Ġesu, ta' kemm il-darba lejra tant għamlet bina li ħadnija kontra tagħna nfusna billi ma ċċettajniex lilna nfusna kif aħna u ħadnija wkoll kontra il-proxmu tagħna. Nitolbuk maħfra mulej Ġesu, ta' kemm il-darba ma ħadniex ħsieb il-ħolqien ta' madwarna. Anzi, ittraskurajnieh u preferejna l-flus flok ambjent nadif u sabiħ. U flok ambjent ta' sarħan, ambjent tqil mimli siment u binjoli li jaqtalek nifsek. Kyrie, Kyrie.
nitolbuk maħfra Mulej Ġesu li ġejt maqtul f'Abel, ġejt is-sagrifikat f'Iżak, mibjuħ f'Ġuzeppi, u f'daw kollha li ġew maqtula kont maqtul, f'daw kollha innoċenti, ġarrabt l-inġustizzja u sirt mulej ta' kulħadd. Nitolbuk maħfra Mulej Ġesu li ġejt maqtul fil-ġenoċidju ta' diversi ġnus u mżebla fil-kampijiet tal-konċentrament li ġejt u qed tiġi msikket fil-kliniċi tal-mewt fejn flok hemm il-ferħ ta' twelid ta' tarbija hemm il-kesħa tal-mewt li ġejt u qed tiġi eliminat fl-anzjani għax l-anzjanità m'għadix aktar rigal u erf iżda saret pis li ġejt imxejjen fil-fran krematorji, marbut bil-ktajjen, bħala skjaf, meħud fuq l-ibħra u artijiet, miċħud minn pajjiżek. Nitolbuk maħfra Mulej Ġesu li sirt skeletru fit-tfal bil-ġuħ u fl-ommijiet li m'għandhomx ikel xi jagħtu lil uliedhom għax mikulin mill-miżerja. Li ġarrabt vjolenza f'miljuni ta' nisa u tfal. Li ġejt imġarraf f'dawk li jisfruttaw liż-żgħażagħ, is-sinjuri ta' droga. Li ġejt maqtul permezz tal-eroina fi triqatna. Nitolbuk maħfra Mulej Ġesu li sirt katavru u mxejjen fid-deżert u foresti meqruda, fl-ibħra u xmajjar fejn il-ħut sar velenu u ma jgħix iżjed, li tinsab f'dawk li jokorbu u jitolbu ken għax pajjiżhom m'għadux iżjed post fejn jgħixu u jmutu marqa u f'dawk maqtula f'ismek, ħabbara tal-imħabba u tal-paċi. Dawn it-talbiet twaslu f'isimna minn rappreżentanti ta' diversi għaqdiet u gruppi u komunitajiet fil-Knisja f'Għawdex, anki għaqdiet li jaħdmu jitfit mal-Knisja bħalma il-moviment tal-Scouts. Talbiet għal rikonċiljazzjoni lil dak illi Alla l-Missier batu fid-dinja biex iħabbeb mill-ġdid l-umanità mal-Missier, jirrikonċiljana mill-ġdid ma' Alla. U jistedinna llum b'mod partikolari biex aħna wkoll insiru rikonċiljaturi f'din id-dinja imkisra u ifframmentata b'mod partikolari minn tant firdiet u gwerra bħalissa għaddejja fl-art Aziza ta' Ġesu, l-art imqazza fl-Ukrajna, fl-Afrika, f'diversi postijiet fost l-oħrajn fis-Sudan, u nistgħu nibqgħu insemmu dawn huma kollha ġerħat illi jinfdu il-qalb ta' Ġesu, qalb miftuħ għal bnedmin, qalb illi tixtieq biss imħabba u sliem. Inkomplu naduraw lil Ġesu preżenti f'nofsna bis-Sultan tagħna, nagħtuh il-qima illi tixraqlu, nofrulu wkoll it-talbiet personali tagħna, intom il-morda u l-anzjani minn djarkom li tant tixtiequ il-preżenza tiegħu f'nofskom. U niġbru dat-talbiet kollha fit-talba tal-missierna. Takkar fina Mulej, meta tiġi fis-saltna tiegħek u għallimna nitolbu. Jitqaddes li sem tiegħek
Alla ħanin li tista' kollox, li ġbartna fisem ibnek sultan tal-ħolqin kollu biex tiftiħilna lejjun tal-grazzja u l-ħnina tiegħek. B'din is-sena fejn qed narfu l-ħtieġa tat-talb u l-kobor tas-sagrament tal-qrar, iftħilna għajnejna biex naraw il-ħażen li wettaqna u missilna qalbna biex nikkonvertu lejk. Ħaterġa' taqadna l-imħabba tiegħek miegħek. Tagħlaq il-ġrieħi tagħna u tfejjaq id-djufija tagħna. U l-Ispirtu tiegħek iġedded ħajjitna kollha u jerġa' jagħtina sħana tal-imħabba tiegħek biex ix-xbija tiegħek tiddifina u l-bnedmin kollha jarfu l-veru wiċċ tal-Knisja, il-glorja ta' dak li inti batt, Ġesu Kristu Sidna. Amen. U issa wasal il-moment li bil-kant tat-Tantum Ergo dal-Misteru nippreparaw ruħna biex nirċievu l-barka ta' Ġesu Ewkaristija. Nitolbu u għallajnt f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbu li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nilqgħu il-barka ta' Ġesu, dak illi l-imħabba u l-qawwa tiegħu timla id-dinja kollha. Nitolbuh sabiex jimlina bl-istess sentimenti tiegħu, ħniena, umiltà, imħabba, maħfra, rikonċiljazzjoni. U ngħidulu ibqa' magħna mulej għax sar ħafna ħin u l-jum wasal biex jispiċċa. Grazzi, Sinjur Alla, u aħfir li, Sinjur Alla.
ikun imbirek Alla. Imbirek. Grazzi lilkom il-koll li ġobkom tgħaddu dawn is-sija u kwart hawnhekk flimkien ma' Ġesu bħala Knisja f'Għawdex biex inkomplu fl-esperjenza tat-talb fil-knejjes tagħna matul l-Avvent. Se nagħmlu l-esperjenza tal-liturġija tas-sijat jew fil-għodu t-tifir ta' sbeħ-il-jum jew fil-għaxija it-talba tal-għasar jew qabel jew waqt jew wara l-quddiesa f'kull knisja tad-djoċesi tagħna se ssir din l-esperjenza biex inkomplu napprofondixxu relazzjoni tagħna ma' Alla. Ukoll ser tibda l-lezzju divina kemm fil-Knisja ta' Pinu kif ukoll fil-parroċċi. Fil-Knisja ta' Pinu l-lezzju divina tkun fis-6:30 ta' filgħaxija. Grazzi kbira lill-Kummissjoni Liturġika, lill-Kor Djoċesan, grazzi lil dawk kollha li preparaw l-istinkaw biex issir din iċ-ċelebrazzjoni, grazzi lill-Kor tat-tfal tax-Xewkija u grazzi b'mod partikulari lill-Arċipriet, lill-volontieri, lis-saċerdoti tal-parroċċa tax-Xewkija li jilqgħuna għal dawn iċ-ċelebrazzjonijiet djoċesani. Grazzi lil kulħadd u l-kumplament tas-sera tat-tajba. Smajtu hemmhekk l-avviżi li inkludew ukoll inizjattivi għal dan iż-żmien tal-avvent. Ser nagħmel dan l-avviż importanti. Il-grupp Favur il-Ħajja ser jorganizza mixja Favur il-Ħajja nhar il-ħadd li ġej 3 ta' Diċembru ninġabru Pjazza Kastilja. Trasport tal-lawċin ikun matluq tal-vapur tan-nofsija.
iċ-ċirkew mbagħad ikun hemm coach li twassalna il-belt. Grazzi l kulħadd. Ibqa' magħna mulej fit-tmiem fit-triq ħajjitna. L-innu illi kien tnieda l-ewwel darba fl-okkażjoni tal-konsagrazzjoni episkopali tal-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma u bidla xkejkna fir-ritornell kompla jintuża anki għal din is-sena propju frabta mat-tema tal-pjan pastorali dioċesan 2023-2024. Ibqa' magħna mulej. Huwa innu illi issa qegħdin ukoll nofruh fuq il-YouTube channel ta' Dioċesi ta' Għawdex bil-lirika sabiex aktar fostna jistgħu jitalmuh u bekk dan l-innu jidħol aktar fil-komunitajiet tagħna u nkunu nistgħu nitolbu permezz tiegħu. Innu illi ġie miktub minn Francesco Pio Tart u l-kompożizzjoni hija ta' Richard Grech. U fil-fatt sejrin nagħlqu din ix-xandira billi nurukom il-lyric video ta' dan l-innu. Innu illi kif semmejna se jkompli akkumpanjana matul din sena. Qabel nagħmlu dan nixtiequ nirringrazzjaw mill-ġdid il daw kollha li għamlu possibbli din iċ-ċelebrazzjoni, il-kor dioċesan taħt id-direzzjoni ta' Dorien Portelli, il-kor Ulit il-Battista tal-Parroċċja tax-Xewkija taħt id-direzzjoni ta' Amy Rapa li kienet ukoll fuq l-orgni
bl-animazzjoni ta' din il-liturġija. Grazzi lilkom li segwejtuna fuq it-televiżjoni Shake u fuq l-istazzjonijiet tar-radju jew permezz tal-live streaming. Din ix-xandira tistgħu issibuha mill-ġdid fuq il-YouTube channel u l-paġna ta' Facebook ta' Djoċesi ta' Għawdex. Finalment infakrukom fl-inizjattivi illi stedinna għalihom matul dan iż-żmien tal-Avvent illi jibda bħallum ġimgħa l-isqof ta' Għawdex, jiġifieri il-Lectio Divina kull nhar ta' Ħadd mis-Santwarju ta' Pino fis-6:30 ta' filgħaxija li tkun imxandra wkoll b'mod dirett fuq il-midja soċjali ta' Djoċesi tagħna, il-talba tal-liturġija tas-sigħat fil-parroċċi tagħna matul il-jiem kollha tal-Avvent u anki il-ktijjeb tat-talb jew nitolbu li se jibda jitqasmilna dal-waqt. Ma tfadlilna xejn li nirringrazzjawkom illi kontu magħna nagħtukom il-festa tajba ta' Kristu Lea, il-lejla tajba lil kulħadd insellmulkom.